Mela, se nerġa' naqraw il-parabola illi smajnija l-ġimgħa l-oħra tal-ħaddiema fil-vinja. Ġesu għadu kif qal li ħafna li huma l-ewwel ħadd ikunu l-aħħar u tal-aħħar l-ewwel. Imbagħad ikompli jgħid għax saltent ismewwiet tixbaħ lil wieħed padrun ta' dar li ħareġ kmieni filgħodu ħalli jikri ħaddiema għal vinja tiegħu. U malli ftiem mal-ħaddiema b'denarju għal-jum bagħathom fil-vinja tiegħu. U ħareġ għal madwar it-tielet sija u ra oħrajn bil-wieqfa diżokkupati fis-suq. U lil dawk qalilhom morru intom ukoll fil-vinja u kwalunkwa ħaġa li tkun ġusta se nagħtilkom. U għalhekk huma telqu. Raġa ħareġ madwar is-sitt sija u d-disa sija u għamel l-istess. U madwar il-11 sija ħareġ u sab oħrajn bil-wieqfa u qalilhom għaliex tinsabu bil-wieqfa hawn il-jum kollu diżokkupati? Qalulu għax ħadd ma krina. Qalilhom morru intom ukoll aħdmu fil-vinja. U kif sar flaxija, sit il-vinja qal lill-foreman tiegħu sel il-ħaddiema u ħallasom is-salarju ibda minn tal-aħħar sa tal-ewwel. U x'imġew il-mikrija madwar il-11 sija, irċivew denarju kull wieħed. Dawn kienu ħadmu biss sija waħda. U kif ġew tal-ewwel, ippretendew li kienu se jirċievu aktar. Frattant irċivew denarju kull wieħed huma wkoll. U mal irċivewh, bdew igemgmu kontra l-padrun billi qalu dawn tal-aħħar għamlu sija waħda biss u frattant għamilthom ugwali magħna li ġarrejna it-toqol tal-jum u s-sirġa. Imma wieġeb il-wieħed minnhom billi qal ħabib, minix nagħmellek ħsara. Mhux b'denarju ftemt miegħi, hu l-paga tiegħek umur. Imma jiena rrid lil dan tal-aħħar nagħtih l-istess bħalma tajt lilek ukoll. Jew mhux leċitu, mhux permissibbli għalija illi nagħmel l-rrid beħwejġi. Jew għajnek hija ħażina x'in tajjeb. Hekk tal-aħħar se jkunu l-ewwel u tal-ewwel l-aħħar. Amen. Għalfejn rġajt rajt il-parabola li smajnija l-ġimgħa l-oħra. Għaliex naf sewwa li xi tagħlim fl-iskrittura jinżel in-nasel u xi tagħlim ieħor kollna niskossjaw biex nibdew nikkonsidraw bis-serjetà x'qed tagħlem l-iskrittura. Il-molew rajt tiegħi xi ma jonqosni u jisu misħum bil-ġuleb li jinżlilna tajjeb. Imma mbagħad niltaqgħu ma' pereżempju il-mulej jgħid il-Ġakob ħabbejtu mal-Lażaw battu. U dik hemmhekk teħlinna la xejn. Fl-iskrittura nkunu nasib jiena imsejknin ħafna. Jekk naċċettaw dak li jdoqqilna u dak li ma jdoqqilniex iwarbuh jew injorawh. Mhijiex it-triq tal-għaqad. Jew anke forsi niċċajtaw dwar affarijiet il forsi ma nifhmuhomx. Tal-ewwel jiġi l-aħħar u tal-aħħar l-ewwel ġieli hemm jiċċajta bija, pereżempju naslu jiena u inti fl-istess ħin biex nitaraw x-xarabank u inti tgħidli għadda qabli għax tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar l-ewwel. Qegħdin nużaw verità sagrosanta mill-iskrittura għal affarijiet trivjali. L-iskrittura rintuha il-ċans tagħha li tkellimna fil-fond ta' qalbna. Mhux ninjorawha, mhux li ninsewha. Kultant hemm mediċina illi niftakar meta konna żgħar u għammi kienet iġibilna t-tabib, tajjeb, dakinhar stess kienet tiġi mbagħad tkun marqat spiżjar iġibilna l-mistura u iftaħ għalhekk. U ma ħelwa jew morra. U kienet tgħidilna ta' bimħabba tremenda li kellha. Ħelwa jew morra din ordna li kit-tabib wili u din tittieħu. U Alla xordnana biex nieħdu għas-saħħa spiritwali, il-Bibja kollha kemm hi. Kollha kemm mhix li joġobna u l-bqija nwarbuh. U għalhekk hawnhekk f'din il-parabola apposta rġajt rajta x'naf li forsi xi wħud minnkom ħassejt li speċi il-ġimgħa forsi qed orrajt issa għaddiet tħawwat imma il-ġimgħa li ħajkonna xi ħaġa differenti forsi xi ħaġa aħjar. Le, hawnhekk irridu
narfu li forsi qatt ma ndenjajna ruħna li niġu konfrontati bil-meraviglia inkredibbli tal-grazzja t'Alla. Smajna u hija fil-vokabularju tagħna l-grazzja, il-ħniena, it-tjieba t'Alla, imma verament din ir-realtà qed tħalli impatt fir-ruħ tagħna. Għax il-grazzja t'Alla kapaċi tkun xokkanti, kienet xokkanti għal xi wħud minn dawn il-ħaddiema tajb illi ipprotestaw mal-foreman jew mal-padrun tad-dar aktarx. U għallulu dawn ħadmu sija, aħna ilna nitbalu l-ġurnata kollha bis-sħana tax-xemx u għamilthom ugwali magħna. Dan xi trampi huma. Din ma tagħmel sens. U allura nistgħu nkunu dawk il-tip ta' nies li aħna salvati, ninsabu fis-saltna, tajjeb, qed nħarsu madwarna, nqablu nafusna ma' ħaddieħor u għadna ma fimniex eżattament x'inhija li qatt ma ħana nifhmu il-grazzja t'Alla. Laqqas għal tul l-eternità ma ħana jnexxielna nifhmu il-grazzja t'Alla li Alla diġà tagħna u bija se jżommna kemm hija ta' bilħaq stravaganti. Stravaganti, bniedem stravaganti huwa wieħed illi huwa berbiqi jaħli għax huwa ġenerus u jaffordja li jagħti aktar mill-ħadd ieħor jippretendi. U dawn il-ħaddiema għalhekk infatti gergru għallulu dak ħadmu sija u għamiltom tajtom l-istess paga denarju bħalma tajt lienna ta' x'affarijiet huma. Alla fil-ġenerosità tal-grazzja tiegħu huwa stravaganti, huwa eċċentriku, huwa prodigu, ħali. Tant huwa ħali, tant huwa ġenerus illi Alla lest illi jissogra illi aħna l-bnedmin naslu biex nikkritikawh jew nipprotestaw kontrih għal kif jaġixxi magħna l-bnedmin. Illi aħna nibdew ngħidu Alla huwa, forsi ma ngħiduhiex, imma f'qalbna nkun qed nirraġunaw illi Alla huwa inġust. Għax ara jien kemm ħdimt u kemm stinkajt u ħaddieħor Alla qed jistmaħ bħali. Il-fatt ewlieni però huwa dan illi il-ħaddiema kollha kienu mħallsa tajba minn wieħed illi ma kellu ebda obbligu illi jimpjegahom. Mill-bidunet ma kellu ebda obbligu. U allura nixtieq illi magħkom naraw diversi prinċipji importanti illi jiżvolġu minn dil-parabola meta wieħed forsi jirrifletti aktar u aktar fuqha. Tajjeb, nibdew naraw l-ewwel ħaġa illi il-ħajja eterna. Il-ħajja eterna hija ugwali għall-fitili kollha. Fati Pietru fil-bidu ta' waħda mill-littri tiegħu jgħid qed nikteb lilkom insara komuni fil-Kappadoċja, fil-Bitinja, fl-Asja. Qed jikteb lil insara komuni. Illi intom irċivejtu qalilhom fidi prezzjuża daqstana. Tagħna l-Apostli għandkom fidi prezzjuża daqstana. Għaw daqsxejn. Alla jagħti ħajja eterna ugwali l-fidili kollha, sew ikkuma dajfa jew b'saħħithom, sew ikkuma foqra jew inkella onja, sew ikkuma illetterati jew inkella eruditi li għandhom ċerta edukazzjoni, għandhom ċerta fehma tajba. Alla meta iressaqna lejh aħna minn aħna mhux parzjali jagħti l-istess ħajja eterna lil kulħadd. Dana għaliex Alla huwa dak li jieħu l-inizjattiva fis-salvazzjoni tagħna. Alla jieħu l-inizjattiva. Meta l-inizjattiva Alla jagħmel l-ewwel pass u t-tieni pass u t-tielet pass sal-aħħar pass. Is-salvazzjoni hija ħidma tiegħu għalina li twettqet fuq il-Kalvarju u mogħtija lilna mill-Ispiritu Santu biex attwalment ingawduha. Alla jieħu l-inizjattiva. Mhuwiex qed ifittex jara min għandu forsi xi rieda tajba jew forsi huwa aħjar jew jikkwalifika aktar ma' ħadd ieħor.
Alla l-inizjattiva iwettaq is-salvazzjoni tagħna u jagħtilna. Il-Bibbja tiddikjara mingħajr ebda dubju illi huwa Alla li jfittex il-midneb. U mhux aħna l-midinbin illi nfittxu lil Alla. Rumani 3:10 jgħidilna m'hemm ebda bniedem ġust. Lanqas wieħed biss. M'hemm ħadd li jifhem, m'hemm ħadd li jfittex il-Alla. Hija akkuża reali din. Fid-djanjosi li Alla jagħmel ta' aħna il-bnedmin, tajjeb, u li Adam, m'hemm ħadd li jfittex il-Alla. Tejli ma jiena naf ħabib tiegħi li għalkemm mhux Kristjan qed ifittxu lill-Alla, mhux veru. Inti qed temmel lil għajnejk jew il-moħħok jew il-Bibja. Dik l-ewwel ħaġa. M'hemm ħadd li jfittex il-Alla. Hemm nies li jidhru qegħdin ifittxuh, però attwalment taf x'qegħdin ifittxu, qegħdin ifittxu l-benefiċċji minn Alla. Qegħdin ifittxu biex Alla jgħinhom ħalli jgħaddu mill-eżami, jew biex l-operazzjoni tat-tifla tkun suċċess. Irridu l-benefiċċji tal-Alla, imma l-Alla mhux vera jriduh u mhux vera jfittxuh. U dik hija jerġa' li żżid ħtija fuqna l-bnedmin illi l-Alla rridu nużawh flok ma nqimuh. Rridu nużawh. Ħadd ma jfittex il-Alla. Ħadd ma jfittex il-Alla. Tgħidli mena għaliex hemm nies li sabuh il-Alla. Għax Ġesu ġie biex jfittex u jsalva dak l-intelef. Immedjatament wara il-konverżjoni ta' Zakkew, fl-Luqa 19 vers 10, Ġesu jgħid bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva x'intilef. Jekk inti mirbuħ għas-saltna tal-Alla, hemm raġun waħda. Ġesu feċċek u sabek int kont naġa mitlufa, munita mitlufa, u instabt. F'okkażjoni oħra Ġesu jgħid li ġejja sija fi-Ġwanni 4. U issa meta l-aduraturi vera, Ġesu qed jgħid li il-bnedmin mal-abatir tad-dinja iqimu xi ħaġa. Aħna reġġjużi minn nfusna. Tajjeb? Narfu xi ħaġa ogħla minna. Imma l-aduraturi veri, l-aduraturi ġenwini se jadaraw il-missier fl-ispiritu u l-verità għax il-missier li-talin qed ifittex bħala l-aduraturi tiegħu. Il-missier ifittex nies biex jadurawh. Ħaqilu dik l-qima hija tiegħu bid-dritt għax huwa Alla Suprem u qed ifittex nies biex jadurawh. Da mhux jien li ddeċidejt meta kont żagħżugħ u għad iva jaqbilli le. Alla qed ifittex il dawk li jadurawh. Alla qed ifittex il dawk li imuh u lil dawk li jservuh. Araw fil-parabola min ħadem fl-għalqa tad-dwieli. Għalfejn ħadem fl-għalqa tad-dwieli. Għax il-padrun mar fil-pjazza, fittex il-ħaddiema u għalilhom morru intom fl-għalqa tad-dwieli. U Alla li qed ifittex. Alla bħalli kieku qed jimpjegana qed jagħtina dan il-privileġġ għoli illi nistgħu naħdmu għalih, inservuh u nqimuh. B'mod mill-aktar illi ma tistax taħarbu. F'Iżajija Alla jgħid kont missjuk minn dawk li ma kinux fittxuni. Aħna. Kont missjuk minn dawk li ma kinux fittxuni immanifestajt jew urejt ruħi l dawk li ma kinux jistaqsu għalija. U jien kont wieħed minn dawk ma konx nistaqsi għal Alla. Kont reliġjuż, kont abbati, kont tal-liġi, kont ħafna affarijiet. Għatifhem. Imma le. Ma kelli ebda interess falla il-ħaj qabel ma hu immanifesta ruħu lili permezz ta' Ġesu Kristu. Allura kull kreddu u kull den u kull mertu huwa ta' Alla waħdu. Nasab hija xi ħaġa hija dawa meta aħna nitkellmu dwar xi merti tagħna. Meta Ġesu fl-Luqa 17 jgħidilna illi wara li tkunu għamiltu id-dmir kollu tagħkom għajdu biss aħna il-sira indeni
Għamilna biss dak li hu id-dmir tagħna. Meta aħna nobduh il-Alla u nobduh perfettament, ma aħna qegħdin nagħmlu xejn speċjali għax qegħdin nagħmlu d-dmir tagħna. Alla għalhekk ħalaqna biex narfuh, inħobbuh, nafdawh u ngawduh. Il-glorja hija tal-Alla waħdu. Il-riformisti fis-seklu 16 daqqew mota konsistenti u qawwija, soli Deo Gloria. Lill-Alla biss il-glorja. F'Iżajja Alla jgħid il-glorja tiegħi jien ma naqsamiex ma' xi ħadd ieħor. La ma' Alla toħra li ma jeżistux u lanqas magħna l-bnedmin li aħna bistafal. Il-glorja hija tal-Alla waħdu. It-tieni prinċipju li joħroġ minn din il-parabola naraw kif Alla nnifsu jistabbilixxi t-termini tas-salvazzjoni. Is-salvazzjoni kif tiġina biss bil-salib u l-xoxt ta' Kristu. U hemmhekk li Alla jista' issa joħroġ l-istedina jew aħjar il-kmand morru waħdmu fl-għalqa tad-dwieli tiegħi li kif rajna l-ġimgħa l-oħra, l-għalqa tad-dwieli tirrappreżenta s-saltna tiegħu, l-isfera fejn Alla jaħkem fil-ġustizzja u skont il-ħniena tiegħu. Il-produttività tagħna tajjeb tista' tvarja, però il-kejl tal-grazzja huwa l-istess għal ulidu kollha. Aħna nirċievu l-istess grazzja ta' salvazzjoni. Alla huwa Alla, aħna bnedmin, aħna biss riċevituri tal-rikkezzi tiegħu. Huwa tajjeb li nikkonsidraw u nirriflettu il-relazzjoni tagħna mal-Alla, Alla kif jitratta magħna, illi biex napprezzaw aktar u aktar il-meravilja tal-grazzja tiegħu. Għandikom eżempju. X'taħsbu kieku ikun hemm professur tal-università jagħti eżami lill-istudenti tiegħu, tajjeb. U r-riżultat ħadd ma jgħaddi. Dana issa diġi li tiġri. L-eżami tant tkun tqil, imbagħad jridu jagħmlu xi ħaġa biex il-professur jiġbor ġieħu. U dal-professur iddeċieda illi jgħaddi l-tfajliet u l-ġuventur ma jgħaddihomx. X'taħseb li tkun ir-reazzjoni? Reazzjoni tkun illi t-tfajliet jgħidu ma xi professur għandna, x'ma ħobbuhx. Mentri l-ġuventur x'jgħidu? Mhux fair. Mhux fair. Mexa bil-favoritizmu. Huwa eżempju li jotta għalina u iva fuq dal-livell tagħna bnedmin meta ħanidu hekk kapriċċ tgħaddi l-tfajliet u lill-ġuventur ma tgħaddihomx. Mhux sewwa. Allura rridu nifhmu illi skont il-ġustizzja ħansejħula il-ġustizzja retributtiva tal-Alla. Ġifieri jekk jien nagħmel ħażen, tajjeb, Alla se jkastigani. Jekk xi ħadd ieħor jagħmel ħażen id-doppju tiegħi ħajkastigah kemm? Id-doppju, vera? Għax fil-ġustizzja retributtiva tiegħu Alla jagħti lil kull wieħed skont emilu. U Alla ma jistax ma jkunx hekk. Alla huwa imħallef ġust illi Ġesu jgħid pereżempju illi l-sir illi kien jaf ir-rieda tal-imgħallem tiegħu u ma għamilix dan jissawad b'ħafna daqqiet. Imma min ma kienx jafa u ma għamilix xorta waħda, da jissawad b'ftit daqqiet u nifhmuha. Għax wieħed kien jafa u vilment kisera u li ma kienx jafa u kisera. Il-ġustizzja retributtiva tal-Alla, il-fatt li Alla se irodlok skont ma għamilt. Bħala kastika dnub. Il-bnedmin gergru ovvjament bħal ma għamil Kajjin meta Alla ikkastigah. Kajjin ipprotesta kontra Alla. Allu l-kastig tiegħi huwa kbir wis biex nissapportih. Ġenesi 3 vers 13. L-idea sal-ġurnata tal-lum li hemm infern għall-impenitenti, għan-nies li sfidaw l-Alla u jaħsbu li jistgħu jgħaddu minn ajru.
jaħsbu li hija xi ħaġa tal-waħx. Ma toġobniex li persuna ma toqqas lilek nafsu żgur. Ma dak huwa kastik xieraq għal min jirreġetta lil Alla f'ħajtu. Il-ġustizzja retributtiva tiegħu. Imma mbagħad hemm ukoll il-ġustizzja distributtiva tal-Alla. Titgerfxux b'dawn il-ħafna termini forsi ta' xejn diffiċli. Il-ġustizzja distributtiva tal-Alla. Alla issa skont it-tieba tiegħu u Alla li jrid min natura tiegħu ixerret u jqassam fostna l-barkit tiegħu. F'dan il-każ huwa differenti. Meta għandek li Alla jrid jonora l-liġi tiegħu ma dawk li kisruha, dawk li kisruha ftit ħajkunu kastigati ftit, dak li kisruha ħafna jkunu kastigati ħafna, imissa rigward il-barkit tiegħu. Hemm xi ħadd li jista' jagħtih parir kif u lil min u kemm se jagħti l dik u lil ieħor. Huma l-barkit tiegħu. Huma u hija r-rikkezzi tiegħu illi jagħtihom lil min irid u kif jogħġbu u għal darb'oħra hawnhekk nipprotestaw aħna. U ma nifhmuhiex. Għaliex għandna pajjiżi bħall-Amerika illi huwa pajjiż sinjur materjalment u sinjur ukoll qabel ma' pajjiżi oħra. Spiritwalment, opportunitajiet tal-Vanġelu għandek kemm trid ma' kull kantoniera. Imbagħad għandek pajjiżi bħal Libja, bħal Yemen u ħafna pajjiżi oħra illi hemm faqar materjali u faqar spiritwali wkoll. Ir-rispons xieraq tagħna għandu jkun Alla jqassam il-ġid tiegħu kif iridu u kif jogħġob lilu. Min għattaħ minn qabel ħalli jkun ikkumpensat lilu. Jgħidilna Ġobb. U għandu raġun. Min għattaħ xi ħaġa lil Alla biex Alla jkun issa obbligat lejh li jagħtilu lura. Kull ma għandna u kull ma rċivejnih min għandu. U jekk il-Alla ħanna tuħ xi ħaġa ħantu ilu min idu. Ħantu ilu lura min idu. Bħal dak it-tifel illi għal jum il-missier jitlob lil missieru 10 euro biex jixtru xi ħaġa. Il-missieru pjaċir, però it-tifel mu qed jagħtih xejn attwalment. Vera? Alla jagħti il-barkit tiegħu lil min irid, kemm irid, meta jrid u Alla sovran. Alla sovran. Alla ma jqassamx il-favuri tiegħu identiċi lil kulħadd. U tgħidli mhux sew, ma ngħidlek ħares madwarek u wara ekku. Hawn nies li huma b'saħħithom, oħrajn mhumiex. Hawn nies li huma sinjuri, oħrajn jaqalawha u jikluha. Hawn nies li għandhom ħafna opportunità ta' tagħlim bibliku u oħrajn illa m'għandhomx. Alla mhuwiex obbligat. Alla mhuwiex obbligat. Frattant fil-ġenerożità tiegħu dejjem jagħti għotjiet illi ma ħaqniex. U jżomm lura kastigi illi ċertament ħaqna. Iżomm lura kastigi li ċertament ħaqna. U allura quddiem dan Alla tagħna il-qalb messa tifraħ u tadura aktarx milli tipprotesta. Prinċipju ieħor li joħroġ mill-parabola. Naħseb dan huwa faċli biex ninnotawh li Alla ripetutament jibqa' jsejjaħ u jistieden. Vera? Mat kull sena wara sena, seklu wara l-ieħor, Alla jibqa' jistieden u jibqa' jappella lil bnedmin midinbin u edewa tiegħu duru lejja u tkunu salvati truf kollha tal-art. Alla jibqa' jistieden. Fil-parabola 5 darbiet il-padrun joħroġ. Joħroġ biex jimpjega lin-nies, joffrilhom biex imorru fil-għalqa ta' dwieli. U l-ġurnata naraw il-missjonijiet u l-evanġeliżmu hija l-ħidma tiegħu. Ftakru Ġesu qal jien se nibni l-Knisja tiegħi.
jien se nibni l-Knisja tiegħi. Il-fatt li n-nisa l-qegħdin jinġabru mill-ebgħet tirih tad-dinja, mill-pajjiżi kollha tad-dinja, minn ġenerazzjoni għall-oħra, dik hija l-ħidma tiegħu. Il-ħidma tiegħu. L-evanġeliżmu huwa l-ħidma tiegħu, ċertament, jimpjega lilna, imma xunur li jimpjega lilna. M'għandna ebda entitlement għal xi mertu. L-appell għad-dinja mitlufa dan huwa l-appell tal-Alla. L-appell tal-Alla. U allura huwa Alla li ddeċiedi il-Vanġelu fejn jasal u fejn jidħol u f'liema pajjiż jippenetra. Illum għataw pajjiżi fid-dinja fejn il-Vanġelu bil-kemm instema, jew forsi ma nstema xejn. U hemm pajjiżi li tant ilu jinstema li issa l-Vanġelu qed jagħtuh bis-sieq. Pajjiżi Ewropej. Qed jagħtuh bis-sieq il-Vanġelu. U jafġuh taħt saqajhom. Hemm oħrajn, pajjiżi oħrajn illi huma miftuħa għall-Evanġelju. Speċjalment pajjiżi Asjatiċi, pajjiżi fis-Sud Amerika. Imma l-Evanġelju Alla jibatu fejn iritu. Fejn iritu. Atti 16 għandna episodju interessanti ħafna. Fejn lu qegħdilna Pawlu u sħabu għaddew mill-reġjun Friġġjan u Galazzjan billi kienu projbiti mill-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu ma ħallihomx jitkellmu l-kelma fl-Asja. Fl-Asja x'kien hemm? Nies bħal oħrajn kien hemm. U l-Ispiritu Santu ma ħallihomx. Għaliex? Għax huwa d-dirigent. U li jikkmanda il-Knisja lilna l-fidili fejn immorru u lil min inkellmu. U meta ġew mal-frontier tal-Misja ippruvaw immorru fil-Bitinja. U l-Ispiritu ta' Ġesu ma ħallihomx għal darb'oħra. U għaddew imma ġenb il-Misja u niżlu lejn Troas imbagħad matul il-lejl Pawlu kelli viżjoni wieħed Maċedonjan qallu ejja u għenna. U hemmhekk fehmu li Alla qed isejħilhom biex ixandru l-Evanġelju fil-belt ta' Filippi li kienet parti minn Maċedonja. Ix-xogħol tal-missjonijiet u tal-evanġeliżmu huwa x-xogħol tal-Alla. Pietru jgħidilna illi s-sit ma jiddewwemx dwar il-twettiq tal-weda tiegħu. Bħalma xi wħud jikkonsidraw id-dewmien iżdu paċenzjuż magħkom. Alla, ara kemm għaddew snin u jibqa' paċenzjuż u jibqa' joħroġ l-istedina fuq fom Ġesu x'inhi. Ejjew għandi intom il-koll li intom imtaqlin u mobbijin u jiena nsarraħkom. L-istedina tibqa' toħroġ. Allu paċenzjuż magħkom. U ma jixtieqx li xogħol jintilfu imma li l-koll jaslu għall-indiema. Naraw prinċipju ieħor importanti. Il-ħaddiema fil-parabola. Illi aċċettaw li morru jaħdmu fil-għalqa. Irrikonoxxew il-ħtieġa tagħhom. Irrikonoxxew li għandu bżonn imorru, vera? Alla jagħti l-inċentivi, jagħti l-weda tiegħu. Ma l-ewwel grupp għalilhom nagħtikom denarju fil-ġurnata, għall-ġurnata, u aċċettaw. It-tieni grupp kwalunkwe ħaġa ġusta nagħtihilhom. U dik dak l-inċentiv aċċettaw u marru. Alla jagħtina l-inċentivi aħna inwieġbu għax nirrikonoxxu li postna mhuwiex li nkunu diżokkupati, li noqogħdu bidejna fuq żaqna fil-misraħ ma nagħmlu xejn, mhux dik is-sejħa tagħna. Alla ma ħlaqniex biex noqogħdu ċċibeqqi, imma ħalaqna biex inservuh fis-saltna tiegħu. Prinċipju ieħor huwa proprjament dan li Alla jifdi, Alla jsalva dawk kollha li jwieġbu għas-sejħa tiegħu. Vera? Dawk illi jilqgħu s-sakrifiċċju ta' ibnu għan-nom tagħhom. Li għatu kas l-appell kunu rikonċiljati mal-Alla. Dan huwa l-Evanġelju. Li Alla fi Kristu Ġesu ħadem rikonċiljazzjoni, hemm ħbiberija, nistgħu ngawdu għad il-ħbiberija mal-Alla. Ma nibqgħux inbedin minnu, ma nibqgħux għadewa tiegħu permezz ta' ibnu Ġesu. Ma jdu nilqgħuha u l-ħaddiem hekk għamlu. Irċivew l-istedina, wieġbu għalija u allura hemmhekk naraw illi
gawdew mill-barka talla. Fatti Ġesu fil-Ġwanni 6 jgħid hekk ara. Jgħid kull ma jagħtini l-missier se jiġi għandi. Mela, kull ma jagħtini l-missier min huma dawn nies ma nafux min huma. Imma ħaġa waħda hija ċerta. Li hemm nies li l-missier tom lil Ġesu biex isalvhom u hemm nies li ma tomlux. Innutawa. Kull ma jagħtini l-missier se jiġi għandi. Allura min ma jmux għandu u ma moti għallilu l-missier? Ja loġika. Kull ma jagħtini l-missier se jiġi għandi. U mi jiġi għandi żgurament mhux se nkeċċih il-barra. U din hija rrieda tal-missier li batni. Illi kull ma tani mhux se nitlef xejn minnu. Anzi, se nqajmu fl-aħħar jum. Ma nafux kemm nista' jsalvaw. Miljuni. Ma nafux kemm. U ma nafux perċentwal tal-umanità, imma li nafu għadet żgur illi dawk mogħtija mill-missier l-Liben se jsalvhom kollha kemm huma u se jqajjimhom fl-aħħar jum għal glorja eterna ċertament. Għax din rrieda ta' missieri illi kull min jara Liben, jiġifieri narawh bil-fidi, nafdaw fih u jemmen fih għandu il-ħajja eterna. U jien innifsi se nqajmu fl-aħħar jum. X'assigurazzjoni vera li mill-bidu sal-aħħar din hija l-ħidma talla. Il-fatt li aħna weġibna għas-sejħa morru għadmu fl-għalqa tad-dwieli tiegħi. Dik hija l-grazzja talla. Alla konvinċina, Alla wassalna biex attwalment issa nistgħu nservuh skont il-għan ta' min ħalaqna. F'dil parabola Alla jidher kumpassjonali u juri modrija ma dawk li m'għandhomx riżorsi u jammettu l-inabbiltà tagħhom. Ftakru li dawn kienu nies qiegħda bla impjieg qegħdin hemmhekk ħadd ma krihom u Alla il-missier tajjeb jersaq lejn l-bnedmin u jagħtina dak illi m'għandniex. Xi wħud għax ħadd ma krihom hu. U l-min kera il-dawk li sab. Dak li sab. Fil-Vangelu ta' Luqa, Marija, meta bdiet tfaħħar l-Alla, qalet illi Alla għamel opri potenti bid-drijaw, ferrax li supervi fil-ħsibiet ta' qalbhom. Is-supervi li jaħsbu li jgħaddu weħedhom, m'għandhom bżonn il-ħadd, laqas l-Alla l-impierek. Alla jferrax is-supervi fil-ħsibiet ta' qalbhom. Niżżel il-potentati, in-nies satanin, mit-tronijiet tagħhom u walla lil-umli. Mela lill-imġewħin bi ħwejjeġ tajba u lill-lonja bagħathom lem battala. Din hija l-mogħdija talla. Alla illi ifittex il-batut, id-dajef, illi jaf li hu dajef, jirrealizza illi waħdu mhux se jasal. Fis-salmi dawn in-nies il-fidili huma magħrufin bħala l-foqra, l-batuti, l-afflitti, l-umli, il-mansweti. Nies illi l-ewwel kwalifika tagħhom hija jien waħdi ma nasalx. Waħda ħnibqa' diżokkupat. Imma dawn huma propjament in-nies li jarfu l-ħniena talla lehom. U xi ħaġa oħra li naraw fil-parabola, prinċipju li joħroġ fil-parabola. Kull min ġie impjegat, kull min mar fl-għalqa ta' dwieli x'għamel? Sab rokna d-dellu għata mek il-ġurnata kollha? Ħadem. Kull min jidħol fis-salta talla, mela, kull min hu Kristjan, jaħdem għal Alla u jsib il-pjaċir tiegħu f'dak is-servizz u f'dak il-ministeru. Fit-tul, jista' jkun fit-tul, jista' jkun fil-qasir, il-ġimgħa l-oħra semmejna l-ħalliel mislub ma' ġem Ġesu illi l-aħħar mumenti ta' ħajtu, vera. Però tinnotaw illi anke dak il-ħalliel fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtu ukoll ħadem għas-salta talla tgħidu li kif. Ħaraw l-istorja fil-Luqa 23, vers 39. Wieħed mill-kriminali mdendla hemm insultaħ il-Ġesu, għallu mintix il-Kristu jent salva li kien nifsek u li jilna. Imma liħor, għawnu, u jieġabu ċanfru, bil-qal, int lanqas tibsa minn Alla.
la darba tinsab taħt l-istess sentenza ta' kundanna. Alluj, irrealizza ftit, wasalt fuq il-pont tal-mewt. U għadek ma tibżax minn Alla, minn tix tirrealizza illi aħna ta' bilħaq, ġustament edin hawn, għax edin nirċievu lura x'ħaqna għalli għamilna, qed jammetti d-drub tiegħu. Qed jammetti illi wasal fejn wasal dak it-tmiem traġiku ħtija tiegħu. Imma dan ebda misfat m'għamel, dan Ġesu imsallab bejnietna m'għamel ebda reat kriminali. U innoċenti, u safi, u ġust, ta' xieda ta' Kristu fl-aħħar momenti ta' ħajtu. Kull min jidħol fl-għalqa ta' dwieli jaħdem għal Alla, jaħdem għal Alla. Hija xi ħaġa illi fl-aħħar mill-aħħar rridu nodduha bħala l-ogħla privileġġ. Għam jista' jkollok impjieg ta' onur, ta' prestiġju, ta' fama tajba fuq l-art vera, imma x'inhu l-ogħla privileġġ? Għamin meta nqisu, meta naraw l-affarijiet mill-lenti tal-eternità, l-ogħla privileġġ u għalli aħna nkunu il-sira tal-Alla ħaddiema tiegħu, ħaddiema tiegħu. Ċertament tal-Bibja sejħilna uliet adottivi tiegħu, wow, ma nistax nifhimha din, ma nistax nifhimha. Kif? Uliet Alla minn edewa tiegħu? Imma jibqa' l-fatt illi dawk l-imsejħin fis-saltna tal-Alla mhumiex għażiena, mhumiex qiegħda, kienu qegħdin iberbqu ħajjithom, jaħlu ħajjithom fil-vanità u fil-vanaglorja, imissa għandhom skop għal ħajjithom, qegħdin jaħdmu fl-għala ta' dwieli. Kollha kemm aħna għandna xogħol illi Alla jippretendi minna li nagħmluh fir-rokna ta' dwieli illi poġġiena fiha. Ma stax naħdem kull imkien, ma stax immur il-Mongolja, l-Awstralja, l-Arġentina, le, għandi rokna fl-għala ta' dwieli, dinja r-rokna tiegħi, hawn irid naħdem. U allura nxammar il-kmiem, naqbad it-sappuna jew l-masa u naħdem. Hekk irid nirraġuna, u int l-istess ħaġa. Kull min issejjaħ biex imur fl-għala ta' dwieli ħadem. Prinċipju ieħor jerġa' Alla għandu l-awtorità divina u l-abbiltà biex iżomm il-weda tiegħu. Jekk Alla jgħidilna jiena kull ma huwa ġust se nagħtihulkom fl-aħħar meta ħajħallasna Alla. Fil-jum il-kbir dak li nsejħulu il-ġudizzju finali. Il-ġudizzju finali. Alla se jħallas il-kulħadd bla falliment. Għaliex? Għax is-sakrifiċċju ta' Kristu huwa suffiċenti għalina l-koll. Huwa effiċenti għal dawk kollha li jirrikorru lejh. Il-Bibja tgħid Rumana 5 fejn żdiet id-dnub il-grazzja kotrot aktar eċċessivament. Aħna minn kbar. Imma Alla huwa ħafna akbar fil-ħina tiegħu. Ħafna akbar fil-ħina tiegħu. Sabiex bħalma d-dnub saltan fil-mewt, hekk ukoll il-grazzja issaltan permezz tal-ġustizzja u twassal għal ħajja eterna permezz ta' Ġesu Kristu Sidna. Il-grazzja issaltan. Il-grazzja issaltan fuqna, il-grazzja tagħmilna ubbidjenti, hekk li nibdew ngħixu ħajja ta' ġustizzja. Hija tema li ċertament iħobbu niċċelebraw bil-kant. Għandna Anja pereżempju fejn tgħid grazzja sovrana wisq doktor. Tibżawx, wara tiddisprawx. Id-dnub ixxejnu mal-ħażen u taf tirrenja fil-ħaq. Fejn id-dnub kotor, aktar il-grazzja tiżdied, tirrenja mbagħad fil-ġustizzja għal ħajja eterna f'Ġesu. Hija il-tema tagħna, hija l-ftaħir tagħna illi iva bis-salib ta' Kristu Alla rikonċiljana, Alla rebaħna għalih innifsu u Alla ċertament kif ilna ngħidu fil-kredu mill-antik net, mis-sirjietna fil-fidi. Ġesu se jerġa' jiġi biex jippremja t-tajbin u jikkastiga ħżiena. Dik hija l-fidi tagħna. U ċertament il-mulej dejjem jagħti wis aktar mill-imstħoq. Prattikament ma ħadna xejn minn Alla vera. X'ħadna. Ibda minn nifs għal kwalunkwe ħaġa.
għandna fih ngħixu u nitħarku u għandna l-eżistenza tagħna. Pawlu jgħidilna x'għandkom illi ma rċevejtux. Semmili xi ħaġa. Illi ma rċevejtix, xi ħaġa tajba illi ma rċevejtix minn Alla. Semmili. Skit perfett. Meta naħsbu ftit, ikollna nikkonkludu u jalla nikkonkludu bil-ferħa. Illi kull ma għandi u kull ma jien dik hija il-turija tal-grazzja t'Alla lejja. Ħanitennew f'dan il-fatt eċċezzjonali. Aktarx minn nibbillaw jew nipprotestaw. Betu notaw fis-salta kien hemm nies għal-inqas ftit minnhom illi ibbillaw. Lill-foreman, lill-padrun tad-dar attwalment qalulu illi dawn tal-aħħar għamlu sija waħda biss u frattant għamilthom ugwali magħna li ġarrejna t-toqol u s-sirġa tal-jum. U li Alla illi jew għax ma jifmux, jew għax għadhom ma għarfux il-rikkezzi tal-grazzja t'Alla lejna jibbillaw, jipprotestaw. M'għandix għalfejn noqgħod nipparaguna lil nifsi ma' ħadd ieħor jew ngħid li jien għamilt aktar sakrifiċċji ma' ħadd ieħor, tax raġunamentu. Le, il-fatt li jiena fis-saltna t'Alla u hemm oħrajn huwa fis-saltna t'Alla, il-koll flimkien mesta naqdu kor wieħed u ngħidu grazzi Mulej tal-li trattajt magħna b'dan il-mod tant u tant altruista magħna. L-umiltà hija l-unika atteġġament xieraq biex aħna nersqu li Alla. Illi bidejna vojta ma nix nofrulek Mulej. Imint il-dawn li dej vojta tajthom xogħol x'jagħmlu. Għalik, għal-glorja tiegħu. Hija ċertament parabola stramba, tintrigana ħafna, nispera lilkom ukoll, imma hija importantissima. Il-parabola hija importantissima għaliex tgħidilna illi Alla ċertament ma jisma' lil ħadd inġustament. Il-ħadd. Jekk għandek dak id-dubju f'moħħok, keċċih il-barra. Keċċih. Għaliex huwa dubju illi ħassrek spiritualment. Alla huwa ġust ma' kulħadd. Ma' kulħadd. Jekk se nitfixklu, ħanitfixklu f'xi ħaġa oħra. Illi naraw il-grazzja t'Alla tant soprabbondanti illi ngħidu kif jista' jkun. Kif jista' jkun. Irridu naslu biex niftaħru fil-grazzja. U narfu kemm ta' bilħaq aħna dipendenti fuqha. Li kieku il-padrun tad-dar ma marx ifittex il-ħaddiema l-ħaddiema kienu jibqgħu fejn huma. Li kieku Alla ma fittixniex kon nibqgħu fit-telfien u fil-kundanna. Alla huwa ġenerus però, huwa ġenerus ma' midinbin li ma ħaqhom xejn ħlief l-infern. Ma ħaqhom xejn ħlief l-infern. Meta darba lil Charles Spurgeon, predikatur Ingliż, għallulu, di kifini fil-Bibja fejn Alla jgħid jiena ħabbejt il-Ġakob u bat il-Eżaw. Qed niskandarizzaw ruħna li Alla jobot il-Eżaw. U Spurgeon qalilhom il-meravilja tiegħi hija kif Alla jħobb il-Ġakob. Għal-Ġakob tewmi ma' Eżaw kien tewmi, kien ħażin daqsu. Kien brikkun, kien kiddib, kien ingannatur, u l-ħaġabu Alla ħabb lil Ġakob. Ħabb il-Ġakob. Alla huwa ġenerus ma' bidinbin. Li ma ħabqhom xejn li fl-infern. Huwa il-pjaċir u l-oġba sovrana tiegħu illi jagħti qottji tajba lil maħturin tiegħu. Hija l-oġba sovrana. Sovrana. Waħda mill-għanjiet li nkantaw tajt intu sejħel ħaddieħor la tinsix lili, u Alla ma jinsinix. Jekk aħna ngħidulu Mulej jien diżokkupat, bla xogħol, ħajti bla sens, minix nonorak, mur aħdem fl-għala tad-dwieli tiegħi. Il-fidili kollha jirċievu wkoll l-istess sotja, ħajja eterna mal-Mulej, dan rajnieh. Però b'dil parabola meta inqisu l-iskop kollu tagħha, Ġesu
għala bħala twissija lil Pietru, x'Pietru kien għadu kif qallu aħna ħallejna kollox ġejna warajk u wara kemm qegħdin nagħmlu sakrifiċċji u ħdimna u eċċetera eċċetera u Ġesu qallu qgħod attent għax tal-ewwel jiġu l-aħħar, tal-aħħar jiġu l-ewwel. X'irt jgħidilna bija? Qisu Ġesu qed jgħidilna maħbubin. Tistgħu titilfu l-ferħ tagħkom fil-grazzja profuża tiegħi. Tajtkom grazzja li intom qed tomu fija bħalma lampuka tom fil-Mediterran. Mirdumin fija. Fil-grazzja tiegħu. Imqar intom li tafdaw fija u tħobbuni tistgħu timmeditaw ftit fuqi u taħsbu ħafna fuq is-servizz u l-premji tagħkom. Nibdew flok ma nsibu l-għaxqa tagħna f'Ġesu. Ġesu għalli nibqgħu fija u jiena fikom biex tagħmlu ħafna frott. Nibdew niffissaw fuq x'qegħdin nagħmlu u x'qed jagħmel ħadd ieħor u ħadd ieħor ħadem sija waħda u wara kemm Alla premjah u jiena qed naħdem il-ġurnata kollha, għomri kollu u wara x'tani Alla. Qed tifhem? Mrat, ara x'tani Alla. Diżappunt fil-familja, ara x'tani Alla. Ġesu qed jgħidilna noqogħdu attenti. Għax dak tal-ewwel jiġu l-aħħar. Jgħidu noqogħdu attenti għall-atteġġament tagħna. Jekk jiġrilkom hekk, tkunu qed tirriskjaw illi ssibu ruħkom l-aħħar fis-saltna għax tkunu tbettu minni. Ma ħajkollhom fis-salt, ma l-eqreb lejn Ġesu. L-eqreb lejn Ġesu. Mi qed isib l-għaxqa tiegħu fih. Allura din issa orajt, rajni għal darbtejn, forsi konna nafu qabel ukoll, m'għandix dubju. Jekk nittrattawha b'mod onest, din il-parabola tibqa' tissorprendina. Jista' jkun ukoll tiskandalizzana, imma finalment rridu naslu f'dal punt issa. Din parabola trid tisserraħna u tferraħna. Jekk għadna ma se nissammek, allura hemm bżonn imbuttatura oħra. Itolbu, mule fehem li xi tittajt bija din, illi tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar l-ewwel. Qabel ma ngħidu kull meta naqra dil-parabola ninfaqa nitħaq u tant insir ferħan il għaliex ta' bilħaq Alla kif jitratta magħna u għalli lil mill-fehma tagħna, lil mill-mistennija tagħna. Jista' jkun li hemm Kristjani illi meta jkantaw Grazzja tal-Aġib u xiħlew il-famuża għanja ta' John Newton, Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Jista' jkun qed inkantaw dak il-kliem. Però fir-realtà f'album ikunu qegħdin ikkantaw xi ħaġa kara. Grazzja mistħo għandi dritt. Għastinkajtu update. Hemm Kristjani illi il-ġurnata kollha jaħdmu fis-sirġa tax-xemx. U allura jgħidu bir-raġun inkantatina. Wis aktar minnek jiena ħdimt għal qadi l-ewwel ġejt. Jasra. Dal-aħħar rajt ktieb ta' Michael Horton illi vera ferraħni. Putting amazing back into grace. Għaliex wasalna f'punt illi tant inna nisimgħu dwar grazzja tal-Alla, illi naħsbu li għandna dritt għalija. U għandna dritt. U nieħdu għalina malla jekk jatina xi gambetta nimirdu ma ngħaddux mill-eżami. Nitilfu l-impjeg tagħna u naħsbu li għandna dritt tal-grazzja. M'għandniex dritt tal-grazzja. Meta nirċievu grazzja għandna nifirħu, għandna nkunu sorpriżi. Vera? Wistin ta' Ippona fis-seklu 5 qal jekk tixtieq tirċievi kull ma jistħoqlok minn Alla, tixtieq tirċievi kull ma jistħoqlok minn Alla. Nispera mhux qed nagħrek. Jekk tixtieq tirċievi kull ma jistħoqlok minn Alla, allura m'hemm xejn riservat għalik li fl-infern. Mela xiex. Alla ma kkastigakx kif inhu xieraq, iżda ta' grazzja mhix meritata. Jekk tixtieq tibqa' barrani għal grazzja divina,
Ftaħar bil-merti tiegħek. U dak il-żball ta' dawn in-nies. Dawn ħadmu sija. Aħna minna ġurnata kollha. Ħarġinna ħafna ara, il-muskoli ta' jdejna ċedew. Tifhem? Jekk tibqa' barrani għal grazzja divina, ftaħar bil-merti tiegħek. Allura min aħna nies niftaħru? Min niftaħar? Bis-salib ta' Kristu. Bis-salib ta' Kristu. Anke f'Ġeremija jgħid jiftaħar, ma jiftaħarx kemm għandu flus, jew kemm għandu saħħa, jew kemm għandu intelligenza, imma jiftaħar li jarafni, li jnalla li neżerċita ħniena fuq l-art. Ħniena fuq l-art. Nispera li d-darba li ġejja meta nerġgħu nkantaw Grazzi tal-Aġeb o xi ħlew, li fdiet l-insejken jien, Newton qal a wretch like me, wretch, u għax jgħid miserabli. Wieħed nittien, wieħed midaj, wieħed irreferenti, wieħed immorali, wieħed laħaq l-ħabs minn issa stess. U Alla taħ il-ħajja. Alla resaq lejhu sabu. Kif se niddeskrivu għad il-grazzja tal-Alla? Grazzja meraviljuża, grazzja affaxxinanti, grazzja fenomenali, grazzja favoluża, eccellenti, splendida, inkredibbli, ammirabbli, stupenda, sensazzjonali, xokkanti. Wallu għalfejn tbarqam, għalfejn tipprotesta. Alla laqak bid-deraħ miftuħa. Jalla jilqa' ħadd ieħor, kbar u żgħar. Dawk tal-ewwel jiġu l-aħħar, tal-aħħar l-ewwel. Alla jaf x'inhu jagħmel? Jaf x'inhu jagħmel? Aħna ninsabu f'dan il-kurrent tal-ħina tiegħu, ejjew nomu fih. Ejjew nixxamplaw fih. Nikkonkludi dak li qal John Newton, l-awtur ta' Amazing Grace. Darba qal, meta mmut, probabbilment se jkolli 3 sorpriżi. Se nara l-ġenna irwieħ li qatt ma pretendejt li se jkunu hemm. Mhux se nara hemmhekk irwieħ li pretendejt li se jkunu hemm. U nissorprendi ruħi fuq kollox li jiena nnifsi se nkun milqu fil-preżenza glorjuża tal-Alla. Jalla dik tkun il-fema tagħna, l-Evanġelju, illi iwassalna biex jintroduċina minn issa stess Alla li ħaddanna miegħu u finalment ħejja wkoll toqol ta' glorja eterna għal dawk li huwa oġbu illi isejħilhom għax kien jafu minn qabel ippredestinhom sejħilhom, iġġustifikhom u finalment ukoll jigglorifikana fi Kristu Ġesu ibnu. Amen.